Minflok jistinka biex jitneħħew it-tabelli minn fuq persuni LGBTIQ, il-Gvern spiċċaw stess iwaħħal tabelli li jiddistingwu lil dawn il-persuni minn oħrajn. Hekk qed isostnu diversi individwi li tkellmu apertament fuq il-medja soċjali kontra din il-mossa tal-Ministru Helena Dalli, illi tnejn ħabbret li se jibdew jitwaħħlu stickers mal-ħwienet biex dan juru li jaċċettaw persuni LGBTIQ. Pressata minn Net News biex twieġeb b'mod ċar dwar din il-kontroversja li ħolqot istess, il-Ministru naqset milli tikkommetti ruħa li tirtira din l-inizjattiva. Dil-għotja ta' dawn l-stickers ser tkun minna nnifisha tiddiskrimina kontra membri tal-LGBTIQ. Inti qed issemmi l-stickers, però il-kampanja mhijiex fuq l-stickers. L-sticker huwa l-inqas ħaġa għalija. Anzi ġabet skuża li hemm pajjiżi oħra li implementaw miżura bħal din. Il-Ġermanja, l-Ingilterra, l-Amerika, l-Awstralja, kollhom għandhom kampanji ta' dan it-tip, ovvjament, aħna. Koll għandhom stickers ġifieri li jirrikonoxxu l-establishments bħala LGBTIQ friendly. Għandhom kampanji simili illi juru il-ftuħ, illi juru l-inklużjoni. F'mument minnhom il-Ministru Dalli kważi waslet tammetti li l-stickers possibilment se jwasslu messaġġ ta' esklużjoni minflok inklużjoni. Meta inti tagħmel dawn l-stickers inti qiegħda forsi tagħmel distinzjoni bejn minnu LGBTIQ u min mhuwiex. Ma taħsibx li din minna nnifisha hija diskriminazzjoni illi qed tiżola lil dawn in-nies li huma membri ta' din il-komunità? Min jaħseb hekk kif qed tgħid sewwa inti. Minkejja dan kollu l-Ministru Helena Dalli qed tirrifjuta li twieġeb jekk hux se tirtira din l-inizjattiva kontroversjali bl-istaff tagħha jwaqqafna milli nkomplu nagħmlu id-domandi leġittimi. Nsaqsik aħħar mistoqsija. Jiġifieri minkejja l-kontroversja mhux ser tkun qed tirtira din Mhijiex kontroversja, wiġbitek. Le, kien hemm kontroversja mela l-medja soċjali. Fuq il-medja soċjali kien hemm kontroversja sieħ. Baqgħet ma rispondetniex. Kienu diversi dawk li nnotaw li bl-isticker jew le l-ebda persuna jew stabbiliment ma jista' jiddiskrimina ma' xi ħadd abbażi tas-sess tiegħu. Fil-fatt id-diskriminazzjoni abbażi tal-ġeneru f'Malta tikklassifika bħala reat kriminali. Fil-fatt il-maġġoranza fuq il-medja soċjali ma setgħux jifhmu għaliex f'pajjiżna għandna bżonn sticker biex turi li xi ħadd hu milquh f'xi stabbiliment.